Il-ħaddiema fl-isptar Mater Dei ħadmu u għamlu l-almu tagħhom biex jippruvaw isalvaw il-ħajja ta' Stephen Manjon. Madankollu għandhom riżorsi limitati u hemm ħafna xjietjieb fl-istrutturi tas-sistema tas-saħħa. Dan ħareġ mir-rapport tal-bord immexxi mill-imħallef emeritu Joseph David Camilleri kif bħalma dejjem saq il-Partit Nazzjonalista din l-inkjesta tiskolpa għal kollox lil ħaddiema. Iżda tixħet il-pis ta' dak li seħħ fid-29 ta' Awwissu propju fuq is-sistema tas-saħħa. Iżda, sfortunatament, il-konklużjonijiet jitfgħu wkoll parti kbira mill-ħtija fuq Stephen Manjon innifsu. L-inkjesta tgħid li l-ebda persuna ma naqset mid-dmir tagħha iżda huwa fatt li f'ċertu momenti biex pazjent jingħata cubicle fl-isptar ikollu jistenna l-tul ta' ħin li jista' jagħti il-każ ma jkunx eżaminat klinikament b'mod adegwat. Il-bord qis illi fil-waqt li Manjon kien se jittieħed mill-Berġa tal-Furjana għall-isptar, is-servizz tal-ambulanza kien mifni b'impenji oħrajn u kien ikun aktar effiċjenti li kieku kien hemm aktar infermieri disponibbli. Intqal illi r-riżorsi umani mhux biżżejjed u suffiċjenti biex ilaħqu mal-workload tal-ġurnata kif kien hemm senior wieħed biss fis-sala fejn qiegħed Stephen Manjon illi kien inkluż ma' 6 pazjenti oħrajn illi kienu f'qagħda kritika. Ir-rapport insista li n-numru ta' cubicles ma kienx biżżejjed biex ilaħħaq mal-influss ta' pazjenti illi kien hemm dak il-ħin b'każijiet kontinwi ġurnata wara l-oħra li jissarfu fi stennija twila u stress kbir fuq il-professjonisti mediċi. Fil-konklużjonijiet intqal illi l-ambjent fejn qed jaħdmu dawn il-ħaddiema mhux qed jiġbed impjegati u professjonisti ġodda u l-ħaddiema saħansitra qed jitnaffru jitilqu minn dan ix-xogħol kemm tobba kif ukoll infermieri. Dan kemm minħabba roster kif ukoll ħlasijiet u anke kwistjonijiet personali. Intqal ukoll li s-sistema ta' dokumentazzjoni bejn il-kura primarja u l-isptar Mater Dei huma differenti kif ukoll li l-ħaddiema fil-kura primarja ma jistgħux jaċċessaw id-dokumenti tal-isptar. Filwaqt li l-inkjesta konkludiet li l-mewt ta' Stephen Manjon ma setgħetx tiġi evitata kif lu ġie ħassu fl-4 ta' filgħodu u mara l-kura fil-Poliklinik tal-Fuljana wara s-7 ta' filgħaxija, ir-rapport jgħid illi l-eżitu finali kien inevitabbli u li Manjon ma ħax ħsieb saħħtu x'fost oħrajn kien ipejjeb. Intqal ukoll illi fil-fażi li preżenta ruħu biha r-raġel ma nebda faċilità medika f'Malta li tista' topera b'mod kirurġiku biex issalva tali ħajja. Madankollu u minkejja kollox, il-bord insista li s-servizz mediku għandu bżonn jitjieb u għaldaqstant appella biex ir-rakkomandazzjonijiet jiġu segwiti mill-awtoritajiet.